F'attività politika fiċ-ċentru Laburista ta' Rabat, il-Prim Ministru Roberta Bella tkellem dwar kif l-investiment fl-ekonomija Maltija jissarraf fi kwalità ta' ħajja aħjar. Dr. Bella tkellem dwar l-investimenti li għamlet il-kumpanija Seifert Systems Limited li mhux biss huwa sostanzjali fis-somma investita, iżda wieħed li ħares l-ambjent ukoll. Investew f'espansjoni tal-fabrika 12 miljun euro biex komplew iżidu il-produzzjoni tagħhom u biex il-produzzjoni tagħhom setgħu qalbu għal waħda zero carbon. Jiġifieri fil-waqt li żiedu l-produzzjoni għamlu dan bl-inqas impatt possibbli fuq l-ambjent. Barra minn hekk l-istess kumpanija ikkommettiet li twetta investimenti ieħor li se jkun jagħti l-aħħaq 9 miljun euro oħra li se joħolqu aktar impjiegi. Dr. Bella qasam ukoll esperjenza differenti fil-Gżira Għawxija fejn spikkaw il-prinċipji tal-mobilità u l-ġustizzja soċjali. Nhar il-ġimgħa ġewwa Għawdex kelli esperjenza verament sabiħa, żort post tax-xogħol fejn il-maġġoranza tal-workforce hija magħmula minn persuni b'diżabilità. X'sodisfazzjon vera huwa ta' sodisfazzjon tara b'sinerġija bejn il-privat u l-gvern li pajjiżna kapaċi ikun daqstant inklusiv. Hawnhekk innota kif sa 5 snin ilu għal kull persuna li tirreġistra 4 persuni b'diżabilità jkunu qegħdin jaħdmu. Illum pajjiżna għandu 20 persuna b'diżabilità li jkunu qegħdin jaħdmu għal kull persuna li qed tirreġistra għax-xogħol. Is-suċċess li qed jikseb pajjiżna qiegħed ukoll ikun innotat lil minn xtutna kif fakkar Dr. Bella. U dil-ġimgħa stess imbagħad kellna il-President tal-Bank Ċentrali Ewropew, is-Sinjura Christine Lagarde, illi faħret lil pajjiżna u qalet li għandna rata ta' tkabbir ekonomiku li hija waħda straordinarja. Hawnhekk il-mexxej Laburista stqar kif dan it-tkabbir ukoll mistenni li jissarraf bitla pożittiva fil-ħajja tan-nies. Minkejja li qegħdin jinkisbu riżultati, il-Prim Ministru ma qadx lura milli jinnota kif dan jista' jibqa' jinkiseb biss jekk jibqgħu jittieħdu deċiżjonijiet koraġużi u jiġu implementati riformi ambizzjużi. Fil-fatt huwa għamel referenza għal riforma li se tkun qed tidħol fis-seħħ fil-qasam tal-ġustizzja brabta mal-kompilazzjonijiet tax-xhieda u dik li l-konsultazzjoni pubblika dwarha intemmet ftit ilu brabta mal-liċenzjar tal-kontratturi bħala żewġ eżempji ta' riformi ambizzjużi. Hawnhekk il-Prim Ministru kontrasta il-mod ta' kif jaħdem il-Gvern immexxi minnu mal-aġiri tal-Oppożizzjoni li kuntenta bl-status quo u li titlaq il-barra mill-Parlament meta ma tgħaddix tagħha. Dr. Bella fakkar li l-Oppożizzjoni għażlet li tagħmel dan meta l-Parlament kien se jiddiskuti materja sensittiva ħafna dik tal-vjolenza domestika. Il-mexxej Laburista spjega wkoll kif mhux talli naqsu milli jagħmlu dmirhom talli jażlu li attakkaw personalment lis-Segretarju Parlamentari responsabbli Rebecca Buttigieg. Imbagħad l-għada flok ġew u skużaw ruħhom tal-imġieb arroganti tal-lejliet daħlu fil-Kamra. Reġgħu bdew jikkustinjaw u l-segretarja parlamentari li qed tixpruna r-riforma tafux qalula ħalli pomma fi sniena bħalli kieku għażżagħżugħa mhijiex kapaċi tressaq riforma u ġġib il-bidla. Al kontrarju ta' din l-attitudni il-Prim Ministru sostna kif il-Partit Laburista jibqa' jkun il-moviment taż-żgħażagħ u se jibqa' jemmen fil-ħiliet tagħhom.